Gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti fl-infrastruttura, se jinvesti fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku, se jinvesti fil-ħaddiema, se jinvesti fil-familji u l-anzjani, se jinvesti fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dan iddikjaraħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li kellu fi Pjazza Tritoni mal-ġurnalista Times Mark Lawrence Zammit, intervista li saret bħala parti mill-Festi tal-Indipendenza. Dini għal-għażla li għandek qudiemek fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. Trix li gvern laburista li kull ma se jagħmel huwa li jibqa' jabbi lill-ekonomija tagħna u l-pajjiżna u l-infrastruttura biex jiren ta' eluf ta' nies, jew trix gvern nazzjonalista li jista' jkompli jkabbar l-ekonomija fil-waqt li jaf u għandu pjan kif mhux se jkompli jabbi il-popolazzjoni f'pajjiżna. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jwassal messaġġ ċar dwar l-elezzjoni ġenerali li jmiss. L-elezzjoni li ġejja se jirbaħa il-poplu Malti u Għawċi. Huwa l-poplu Malti u Għawċi li meta kull darba li ġejna f'salib it-toroq għażel lill-Partit Nazzjonalista li fehem illi dan il-gvern illum huwa gvern illi waqaf li madux jiffunzjona, li spiċċa u li għalhekk qiegħed idur lejn il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra biex ikun jista' jerġa' jimxi il-qoddim. U aħna fiduċjużi li flimkien mal-poplu noħolqu din il-koalizzjoni biex pajjiżna jerġa' jsir pajjiż b'saħħtu l-ekonomija tiegħu tibqa' tikber, però li jkun bejta fejn int l-eżis tiegħek u l-familji kollha jkunu jistgħu tassew ikollhom il-kwalità tal-ħajja li jixirqilhom. Matul din l-intervista Bernard Grech staqsa għaliex il-gvern mhux jinvesti fis-settur tas-saħħa u għaliex qed jistina rasu jintaxxa żieda tal-għoli tal-ħajja. Għalfejn dal-gvern ma investix kemm suppost biex anka jikkontrolla l-għoli tal-ħajja, kif anke dnilu aħna tajnih is-soluzzjonijiet u għadu jistina rasu biex jisraq it-taxxa minn fuq iż-żieda tal-kola tan-nies. Din hija d-differenza. Meta kien mistoqsi dwar l-ekonomija, l-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar fil-kliem il qalet il-Kamra tal-Kummerċ fl-aħħar xhur meta insistiet li jeħtieġ li jinbidel il-mudell ekonomiku u qalet li l-Gvern time up. Kien hawn fejn Bernard Grech semma l-importanza li bħala pajjiż niffokaw fuq il-kwalità. Aktar tkabbir ekonomiku, ħolqien ta' impjiegi ta' kwalità, imma rridu nkunu destinazzjoni ta' kwalità. Dal-gvern kuntent bil-medjokrità. Aħna maħniex kontenti bil-medjokrità, aħna rridu il-kwalità. Il-poplu Malti ħaqqu u jrid il-kwalità u se nkunu qegħdin immorru f'dik id-direzzjoni fejn noħolqu xogħol illi jkun varju fejn nkunu qegħdin insostnu anki snajja ma nsostnu wkoll dawk ix-xogħlijiet fejn hemm il-value added ħalli uliedkom l-eżistakom dejjem isibu xogħlijiet aħjar pagi li jrendu iżjed. Bernard Grech ma ddejjaq xejn iwieġeb id-domandi kollha tal-ġurnalist Mark Lawrence Zammit, inkluż dwar il-kostruzzjoni, it-traffiku, żieda fil-popolazzjoni u anke l-finanzjament tal-partiti. Intant fil-bidu tal-intervista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sellem il-memorja ta' Karl Guder u rrakkonta x-xokk li għadda minnu wara t-telfa ta' persuna illi iddeskrivih bħala ħabib.